F'żona residenzjali fiż-Żurrieq ġie inawgurat spazju miftuħ ta' madwar 1150 metru kwadru li qabel kien tarmak. Ġnien Misraħ il-Karmelitani ġie inawgurat mill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli mit-tim ta' Project Green u s-Sindku taż-Żurrieq Rita Grima. Stqarrija mill-Ministeru għall-Ambjent qalet li fil-ġnien tħawlu 40 siġra matura u mal-1620 arbuxxell. Intqal li fost l-oħrajn il-ġnien fih ukoll sistema ta' dawl solari u bankijiet u ġibjun biex jiġbor fih l-ilma tax-xita mit-triq sabiex jintuża t-tisqija. Fil-ġnien qiegħed ukoll il-luzzu tal-mibki Ġanni il-lixxu tonna li ġie restawrat u ingħata b'donazzjoni lill-Kunsill Lokali b'tifkira tiegħu. Il-Ministru Dalli ġiet kwotata tajt li bi proġett wara l-ieħor il-Gvern qed ikompli jressaq aktar spazji miftuħa u aċċessibbli fil-komunitajiet Maltin u Għawċin u rid il-fema l-ispazji bħal dawn jagħmlu differenza fil-ħajja ta' kuljum għax joħolqu postijiet fejn in-nies jistgħu jiltaqgħu, jistrieħu u jqattaw ħin ta' kwalità fil-beraħ. Il-perit ta' Project Green Daniel Tabone innota lil ġnien fih ukoll żona fejn jistgħu jsiru sessjonijiet tal-yoga. Mill-ewwel fimna l-benefiċċji ta' diżinn bħal dan li jiffoka ħafna fuq il-konċett ta' depaving. Jiġifieri inti qed tneħħi pavimentar, asfalt, konkrit li mhuwiex bżonn już fir-raħal qed tneħħih mill-qalba tar-raħal biex bekk tagħti spazju aktar effiċjenti u sostenibbli. Ġnien Misraħ il-Karmelitani u fost 16 proġett li ħabbret Project Green permezz tal-iskema Community Greening Grant.